Ambjent Malta u Heritage Malta daħlu f'ftehim li jassigura l-protezzjoni u l-manteniment ta' masġar taż-żebbuġ ta' madwar 1800 sena li jinsab fil-bidnija. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia u l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera. Hija ħaġa tajba li pereżempju aħna niffermaw f'ftehim ma' Ambjent Malta li għandhom l-ekspertiża allura dak li għandu x'jaqsam mal-aspett naturali, mal-patrimonju naturali. Biex aħna noħdu ssieb l-aspett storiku. Ġifieri nippreservaw l-fdalijiet li jkun hemm, nikkrejaw heritage trails u affarijiet simili. Nagħlmu n-nies fuq is-suġġett, nbigħu s-suġġett fuq is-siti tagħna. Dak huwa importanti. Il-ftehim se jorbot lil Heritage Malta u Ambjent Malta fost oħrajn biż-żbir tas-siġar minn ġardinara kwalifikati, kif ukoll lit-testjar għal xajlella fastidjoża marda serja li taffetwa s-siġar taż-żebbuġ. Għalkemm din il-marda għadha ma nstabitx f'Malta u s-siġar taż-żebbuġ kollha fil-maġġar ittestjaw fin-negattiv, eluf ta' siġar taż-żebbuġ fin-naħa tisfel tasqal li ġew affettwati minnha. Hawn kien spjegat ukoll li se jkun jista' jsir testjar ġenetiku għall-kontenut tal-polifenol b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta. Il-propagazzjoni u tħawwil tas-siġar taż-żebbuġ, l-installazzjoni ta' kameras tas-sigurtà, miżuri attività nar u restawr ta' ħitan tas-sejjieħ fl-inħawi. Huwa masġar antik ħafna 1800 sena u wara jeħtieġ li nagħmlu diversi xogħlijiet. Xogħlijiet mill-lat ta' storja biex inżommu l-wirt ambjentali Malti intatt, imma wkoll minn Ambjent Malta għaliex jeħtieġu miżuri hemmhekk biex anke jsir testjar fuq Mart illi hemm fis-siġar anke lejn sqallija u naraw li dan l-masġar nippreservawh, inkomplu nkabruh u hekk allura il-ġenerazzjonijiet futuri intuhom wirt naturali u ambjentali Malti aħjar minn isibnieh.